F'Marzu li għadda il-Gvern kien qal li 150 playground madwar Malta ser ikunu spezzjonati minn tal-inqas darba f'sena. Iżda minn telefonata li One News irċieva llum jirriżulta li għatfadal ħafna xi jsir għas-sigurtà f'dawn il-postijiet pubbliċi. Narħat li għadda u binta ta' 6 snin kienu fil-bandli li nfetaħ biss sentejn ilu f'Taqali. It-tifla spiċċat weġġat serjament. Din kienet qiegħda l-bandli sewwa u kienet qed tilab fiż-żurżieqa, tiżżerżaq sewwa. Kif appena qamet minn fuqha kienet miexja. Kien hemm xi toqbar qiegħa fit-tapiti daw li jagħmlu ta' tfal u saqos from that biha. Staqsejna kif saru jafu li t-tifla kienet kisret idejha. Dittu ġaħħa u morna l-Mater Dei għalli di għalli għandha ksur bil-ġibs qiegħda għandha 6 snin. L-om tagħmel appell lill-awtoritajiet. Kemm jista' jkun il-bandli ta' tfal nieħdu ħsiebhom induruhom. Issa ġejja x-xitwa, playground it-tfal iridu jmorru, speċjalment minn wara ġimgħa skola, it-twabet jirridu jiċċekkjawhom u jinbidlu. Kullinkwa bandli iridu jieħdu ħsiebu u jduruh.